Frere Roger miet waqt li kien qed jitlob maż-żgħażagħ bħal kull filgħaxija fil-kappella ta' rikonċiljazzjoni u li kien qatta ħajtu jixed il-maħfra, l-għaqda u l-paċi, inqatel nhar is-16 ta' Awwissu 2005. Frere Roger kien u għadu simbolu qawwi l-insara imxerdin mad-dinja kollha, mudella l-ħafna dan ir-raġel qatta ħajtu jitlob u jaħdem bla għeda l-għaqda bejn l-insara kollha. Figura karizmatika u profetika fi żminijietna dawk ta' wara l-Konċilju hija l-Knisja kienu komplikati u diffiċli. Il-biografija ta' Frere Roger iddur kollha madwar isem u post, Taizè. L-istorja tal-komunità ta' Taizè tista' tgħid li kellha l-bidu tagħha fil-21 ta' Awwissu tal-1940 meta Roger Schulz, pastor protestant ta' 25 sena, ħalla art welidu l-Iżvizzera u mar jgħix fil-villaġġ ta' Taizè fi Franza fejn iddeċida li jwettaq il-ħolma tiegħu. Marid bit-tuberkulożi, Roger ħass f'qalbu sejħa li jkun il-fundatur ta' komunità fejn il-karatteristiċi prinċipali jkunu dawk tas-sempliċità, tal-maħfra u rikonċiljazzjoni. U Roger ried jinkarna dan l-ideal tiegħu fis-sitwazzjoni konkreta ta' żmienu u għaldaqstant beda jilqa' rifuġjati tal-gwerra, inklużi l-lut. Sfortunatament din il-ħidma klandestina ġie skoperta mill-awtoritajiet Ġermaniżi u Frere Roger tkeċċa mill-pajjiż. Sejntejn wara, Roger li ma tantx kien jaqta' qalbu malajr reġa' f'Taizè. Din id-darba ma kienx waħdu, miegħu kellu 3 ħbieb u ma talbu lill-Isqof Kattoliku tal-post biex jużaw il-Knisja ta' dak il-villaġġ u l-Isqof iddeċida li jressa it-talba lin-Nunzju għal Franza, Angelo Roncalli. Roncalli tom il-permess. Matul is-snin ingħaqdu f'din il-komunità għaddejjem ikbar ta' persuni li xtaqgħu jingħataw b'mod totali lill-Alla. Fl-ewwel snin, il-membri ta' Taizè kienu kollha protestanti, imma biż-żmien żgħażagħ Kattoliċi wkoll saru parti minn din il-familja li llum hija magħmula minn persuni ta' 25 pajjiż differenti. Mill-bidu nett l-attenzjoni ta' Roger kienet indirizzata prinċipalment lejn iż-żgħażagħ. U bħalma jiġri dejjem, iż-żgħażagħ wieġbu b'entużjażmu kbir għal fiduċja li kien qiegħed fihom Frere Roger. Kull sena eluf ta' żgħażagħ mid-dinja kollha li qed ifittxu lilhom infushom lill-Alla jew sempliċement ftit paċi jiddeċidu li jqattaw ġimgħa f'din l-oażi ta' skietu ġabra. Xi 20 sena wara bexxieren ta' eluf ta' żgħażagħ jimlew Taizè kull sena, il-komunità bniet knisja ħafna ikbar, il-Knisja ta' Rikonċiljazzjoni. F'Taizè, iż-żgħażagħ jesperjenzaw ħajja spiritwali komunitarja, il-bogħod mill-materjaliżmu ta' ħafna soċjetajiet tal-punent. Frere Roger darba kiteb nafu li ma ġewx bħala turisti, jekk ġew għalhekk ġew f'indirizz żbaljat. Ħafna minnhom jiġu b'mistoqsija waħda u l-istess waħda. Kif nista' nifhem lill-Alla? Kif nista' nkun naf Alla x'irid minni? Fit-tradizzjoni benedittina ta' ora et labora, itlob u waħdem, il-pellegrini kollha jiġu mistiedna jieħdu sehem fil-ħajja mgħixja flimkien fil-komunità. Kemm jekk bil-ħasil tal-platti, kemm jekk bit-tindif tal-lokijiet u dak li jkun hemm bżonn, is-sehem ta' kull wieħed iservi għal benefiċċju tal-komunità kollha. Billi l-komunità tilqa' persuni ġejjin minn kull kontinent u tradizzjoni, il-mużika u t-talb tagħha huma kantati b'ħafna ilsna. Frere Roger kien waqt is-servizz ta' talb ta' filgħaxija flimkien ma' 2500 ruħ fil-Knisja ta' Rikonċiljazzjoni f'Taizè. Meta mara Rumena ta' 36 sena bi problemi mentali tagħtu 3 daqqiet ta' sikkina f'għonqu u miet ftit wara fl-età ta' 90 sena. L-għada il-Papa Benedittu XVI, ħabib ta' Frere Roger, der emozjonat waqt l-udjenza tal-erba u qal lin-nies preżenti li kien maħsud u mnikket. Roger kien iltaqa' diversi drabi ma' Giovanni Paolo II li kien ukoll għamel żjara qasira f'Taizè fl-1996. L-ewwel darba li iltaqa' miegħu kien fil-Konċilju Vatikan fejn Frere Brother Roger kien mistieden bħala espert mhux Kattoliku u Papa Benedittu kien laqa personalment li Roger meta bħala l-Kardinal Joseph Ratzinger kien iċċelebra l-qudisa tal-funeral ta' Giovanni Paolo II. Tajjeb li nagħlqu billi nerġgħu lura għal dik li kienet l-akbar preokkupazzjoni ta' Frere Roger matul ħajtu, l-għaqda viżibbli tal-insara kollha. Roger kien fehem li l-firda bejn id-dixxipli ta' Kristu hija ta' skandlu kbir f'dinja li għandha bżonn xhieda qawwija ta' għaqda u paċi.
Il-klim li l-qalil daw kollha jmorru Taizè nistgħu nqisuh għalhekk bħala testament li ħallilna dan il-profeta ta' żmienna. Intom li tinsabu hawnhekk, irrikonċiljaw ruħkom, Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, żgħażagħ u anzjani, bojot u suwed.